Nis minna li armajna u bħalma qed ħadd ma ġi hawnhekk bejjija, kulħadd jikklejmja l-post tiegħu għax ħadd ma juf fejn qiegħed. M'hawnx organizzat. Le, għandu bżonn ikun hemm naqra kuxjenza soċjali fil-qalb li għar kemm int għandek il-power hemm il-ħaddiem fin-nofs jaħasra. Wara diversi ġimgħat ma jarmawx, il-ħadd filgħodu l-bejja tal-Monti kellhom jibdew jarmaw fi Flagstone Wharf il-Florjana. Iżda kif waslu fuq il-post sabu li l-kaxxi allokati lilhom kienu iżgħar minn dak li kellhom oriġinarjament u li kienu kejlu il-pulizija. Minħabba li l-post huwa żgħir, il-kaxxi spiċċaw iżgħar minn dak li tistipula l-liġi, uħud minnhom fuq il-bankini. L-ewwel pjan kien li kulħadd jingħata 6 metri. Sfortunatament ma qagħdux kollha, allura kellna naqgħu lura, il-gvern waqa' lura ċoja illi jieħdu l-qis li kellhom meta kienu jarmaw St. James Hitch. Il-bejja kienu ftehmu mal-gvern li jitneħħew ċertu kaxxi li ma kinux tajbin u minflok jingħataw post tajjeb. Il-postijiet imbagħad kellhom jittellaw bil-polza u wara jibdew jarmaw. Iżda minn dan kollu ma sar xejn. Kif qabdu daw ġew fil-għaxija bla numri ta' xejn u għallunna inti titmur hemmhekk. Liħor fil-frat aħna konna miftehmi mod ieħor. Ġejna hawnhekk aħna bil-fors ta' kelb. Jekk ma tiġix hawn joħodlok il-permess. L-ebda pajjiż fid-dinja ma jsiru dawn l-affarijiet. Il-bejja jgħidu li l-post huwa mwarrab mal-ewwel ħalba xita jimtela bla dajjar u m'għandux faċilitajiet sanitarji. Ġej sena Zoppardi l-ewwel ma ħaseb biex għamlilna hawnhekk affarijiet sanitorji fejn idej. Jiġi turist. Jien li rrid inkun ambaxxatur sew ta' pajjiżi fejn sa nibatu jien. Law toilets. Barra minn hekk ħanet il-fu turisti kollha. Tiġa x'anu? Id-9 nofs qed tara ruħaw. Min-naħa l-oħra uħud mill-bejja ramaw nofs qalb bit-tama li jbijaw xi ħaġa. 220 bejja hawnhekk kisna neqerdu biex naqalgħu lira l-familja. Misshom jistħu. Jiena mhux qed ngħidlek għax jiena llum kbirt, imma jien għandi żewġ tfal hawnhekk jaqalgħu jieklu. X'għan nagħmlu?